Nselmilkom. Il-Kristjan igawdi l-maghfra sħiħa ta' dnubiet għal raġuni waħda u waħda biss. Il-fatt li Kristu li ben Alla miet fuq is-salib bħala tpattija għad-dnub. Il-Kristjan bl-indiema tiegħu dar lejn Kristu u issa qiegħed igawdi din il-maghfra mingħand Alla. Allura issa li jinsab fis-salta Alla, kif għandu jgħix? Kif għandu jġib ruħu? L-Apostlu Pawlu jispjegalna dwar l-għajxien tal-Kristjan fl-Epistola lir-Rumani kapitlu 12. Nixtieqkom tisimgħuha miegħi. Nitlobkom ħuti għal ħniena ta' Alla offru ġisimkom b'sakrifiċċju ħaj, qaddis, jogħġob lill-Alla, jiġifieri qima spiritwali tagħkom. Timxux max-xejra ta' din id-dinja, iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' femitkom biex iseħħilkom tarfu x'inhi r-rieda ta' Alla, x'inhu t-tajjeb li jogħġbu, x'inhu perfett. Qisu li l-mħabba tagħkom ma tkunx wiċċ bieħor. Taħmlux il-ħażen, żommu mat-tajjeb. Ħobbu lil xulxin bħall-aħwa, fittxu li tistmaw lil xulxin. Tħallux il-ħrara tagħkom tibred. Tħeġġu fl-ispirtu, aqdu lil-mulaj. Ifirħu bit-tama, stabru fil-hemm, itolbu bla waqfien. Aqsmu ġidkom mal-qaddisin li jisabu fil-bżonn, ilqgħu f'darkom lil-barranin. Bierku lil dawk li jippersegwitawkom, bierku u la tisħtux lil ħadd. Ifirħu ma' min jifraħ, ibku ma' min jibki. Aħsbu f'xulxin l-istess, taħsbux fi ħwieġ kbar, imma fitxu l-umli. Tamlu iex torrif, troddu lil ħadd deni b'deni. Ħajkun ħsiebkom fil-li tagħmlu it-tajjeb quddiem il-bneddmin kollha. Jekk jista' jkun, sakemm ikun ġej minnkom għejxu fil-paċi ma' kulħadd. Tivvindikawx ruħkom bidejkom, eżis tiegħi. Imma ħallu l-korla ta' Alla tagħmel għaxu miktub għalija l-vendetta. Jien inħallas, jgħid il-mulej. Jekk l-għadu tiegħek bil-ġuħ, itimaw. Jekk hu bil-għaġġ isqieħ. Jekk tagħmel hekk tkun qiegħed tiġma' ġamar jaqbad fuq rasu. Tħallix il-ħażen jirbħek, iżda irbaħ il-ħażen bit-tajjeb. Dan it-tip ta' programm il-Kristjan fih dan il-Knisja jaraf jgħix għall-glorja ta' Alla u għall-privileġġ tiegħu illi jobdi il-kmandamenti ta' Alla il għaliex jaf li Alla huwa missieru u jixtieq jogħġbu f'kollu.